Eccellenza President ta' Malta, President tal-Akkademja tal-Malti, eżis Presidenti u membri tal-Għaqdiet tal-Malti Sinjuri. Nilqawkom mill-ġdid fil-Palazz ta' Sant'Anton għal-okkażjoni speċjali oħra illi biha se nkunu qed ninawguraw uffiċjalment il-librerija li semmiet għal Anton Buttigieg. Jista' jkun li għal uħud minnkom mhux l-ewwel darba li żortu u forsi tħalltu wkoll fil-librerija, imma aħna ħassejna li tkun ħaġa xierqa illi nikkommemoraw lil dan il-poeta bi programm speċjali illi minn barra li jinkludi il-qari u interpretazzjoni mużikali minn fost l-aqwa xogħlijiet ta' Anton Buttigieg se jiġi ffirmat dokument importanti illi bih l-Akkademja tal-Malti flimkien mal-Biblioteka Nazzjonali fl-entità tal-Libreriji Maltin se jinħattru il-kustodji ta' din il-librerija li se tkun kollha kemmi iddedikata għal militenzja. Nistgħu ngħidu illi l-ħsieb tinissel ftit ta' snin ilu meta fittra miktuba fl-10 ta' Mejju tal-2014 lill-eċċellenza tagħha, l-Akkademja talbet appuntament sabiex tippreżenta l-aħħar pubblikazzjonijiet tagħha bilan li tkompli tkabbar il-librerija tal-Palazz tal-President ta' Malta. Kien appuntu l-perjodu li bl-inizjattiva ta' l-eċċellenza tagħha f'dan il-palazz kien għaddej xogħol kbir ta' restawr u rinnovazzjoni speċjalment fis-solar ta' fuq u għaldaqstant tnislet l-idea li waħda mill-kmamar tkun iddedikata għal kotba li matul is-snin jiġu ippreżentati kemm il-pubbliku Malti kif ukoll minn personalitajiet u dinjitarji li jkunu qed iżuru lil pajjiżna waqt żjarat uffiċjali. Meta ftit ta' żmien wara l-Uffiċċju tal-President talab il-parir tal-Akkademja għal min għandha tissemma il-librerija, it-tweġiba ingħatat minnu fih. U kienet tassew ħaġa xierqa illi niddedikawha lil Anton Buttigieg, illi sa minn żożitu flimkien ma' sħabu tal-Għaqda tal-Malti tal-Università issielet għal Malti spalla ma' Pietru Paul Sajdon fl-eħreġ perjodu tal-kwistjoni tal-lingwa. Aktar minn hekk, Anton Buttigieg jixraqlu tassew mhux biss għax fl-1976 inħatar bħala t-tieni President tar-Repubblika tagħna, imma wkoll għaliex fil-waqt li s-sokta jagħti l-aqwa dinjità lill-ogħla kariga tal-Istat, tul iż-żmien tiegħu bħala President huwa dejjem saħaq dwar il-ħtieġa li l-poplu jibqa' maqut u jgħix fis-sliem. F'din l-ogħla kariga tal-Istat, Buttigieg dejjem żamm għoli d-dinjità xierqa u fid-diskors tiegħu ma kienx jonqos li jdaħħal siltiet poetiċi li huwa tant kien iħobb. Għaldaqstant tagħmel ħafna sens li din il-librerija issemmiet għal poeta li jibqa' miżmum fil-memorja kollettiva tagħna bħala il-poeta tan-natura. L-ewwel poeta Malti fost ġensna li mexa f'dawn is-swali laqa id-dinjitarji u beda ħidma ta' restawr li llum nistgħu ngħidu li waslet fit-tmiema bis-saħħa, bl-enerġija u bl-imħabba li l-President ta' Malta preżenti għandha lejn il-patrimonju tagħna illi bil-provi nafu kemm huwa għażiż għalina. Ngħaddu għall-programm tal-lejla li kif tistgħu taraw mill-folju tas-serata huwa mżewwaq sew kemm bil-qari u mużika ta' xogħlijiet magħrufa ta' Anton Buttigieg kif ukoll oħrajn illi forsi huma inqas magħrufa. Ħsibna wkoll li billi fostna llum bi pjaċir hawn il-qraba tal-poeta Anton Buttigieg għaddejna xi partijiet tal-programm fi ħsiebhom u għalhekk jista' jkun li hemm xi bidliet żgħar fil-programm stampat. Għandkom il-programm imma se jkun hemm xi bidliet żgħar. Ngħaddu mill-ewwel mela għall-bidu tal-programm tal-lejla billi mill-arkivji tat-Television Malta naraw il-poeta. Jiena llum poeta misjur
Poeta missjur mhux fis-sens li spiċċajt, anzi għadni nikteb fl-aħjar tiegħi. Missjur fis-sens li lħaqt il-maturità tiegħi mħabba l-esperjenzi poetiċi li kelli matul l-għomor tiegħi. Kif jaf kulħadd jiena bdejt bil-poeżija tan-natura, mbagħad għaddejt għall-poeżija tan-nikiet permezz tal-eleġiji, mbagħad għaddejt għas-sarkażmu u għas-satira, mbagħad għaddejt għall-poeżija politika u patriottika, mbagħad dħalt fid-dinja Ġappuniża, tal-poeżija Ġappuniża tal-haiku u tat-tanka, mbagħad mort tal-ballati. Fil-poeżija satirika jiena nikkonċentra fuq id-difetti u l-vizzi tal-bnedmin biex inġalhom jittendu l-iżbalji tagħhom u jikkorriġi ruħhom. Anzi ngħidulhom biex jitqu bihom infushom u kull darba u kultant anke nidħal bija nnifsi u meta aħna nitqu bina nfusna allura nkunu nistgħu ngħixu iżjed ħenjin. Mindu tlaqna minn Għawdex kont għadni tifel, ħallejna d-dar tal-qala battala bħal qalbi, tiddi taħt ix-xemx daħqana minn barra fost id-djar l-oħra, iżda minn ġewwa sikta fis-solitudni, dejjem tistenna li xi ħadd jiġi fiha li ma ġaqat. Xija kif ma labex, ninu tmut saħfet il-jum, jiġi ma jsib is-sellum u jixalli taħt it-tieqa fanal ċkejken li tal-lejl jitaffi d-dieqa. Saħti wkoll qed inħossatni kull jum iżda jmsejkna l-poeżija. Kull flaxxija tlonk tixxabbat ma' sellum u ġo qalbi tixal naqra ta' fanal illi taffi ftit id-dieqa sa ma jmut ta' ħajt il-fdal. Prosit tassew lill-Maestro Dominic Gallia u anki wkoll lil-Dorin Gallia ta' dik l-interpretazzjoni li tawna tal-poeżija Il-Kebbies tal-Fanali. Bi pjaċir issa nistieden il-waħda minn neputijiet ta' Anton Buttigieg illi ġiet apposta mill-Ingilterra ma tgħix hawnhekk
Għalhekk ħsibna illi nagħtuha wkoll biċċa xogħol ħataqra waħda mill-poeżiji ta' Anton Buttigieg illi se taqralna Il-Bejta ta' dejjem. Il-bejta ta' dejjem minn qasba marriħ. L-asfur kuntent bil-bejta li jibni kull rebbija u jwaqqa kull ħarifa mal-weraq fuq il-qija. Qalbi xebed bil-bejta li dejjem ta' kull sena titwaqqa kull ħarifa u kull April timbena. U tixtieq kieku bejta minn bnija fart slim il-barra minn dil-kewba, bejta li tkun bla tmiem. Grazzi. Rajt lil Dunkarm mill-album ta' ħajti. Mill-lider fil-qala ma ġewx maqtul in-nies bil-bombi li l-ispirtu tagħhom baqa' fid-dar għal xi raġuni jew oħra. Qatt ma semmitx istorja bħal dik tal-Blue Lady fil-Palazz ta' Verdala. Lanqas ma kien jissemma l-ħares. In-nies kienet taf bih u kienu jgħidu li meta jkollok wieħed id-dar trid tassidlu n-nuħħala u fuq kollox ma kontx trid titkellem għax jibda jagħmellek l-azzjonijiet ħżiena. Forsi għalhekk in-nies ma kienx tant issemmi l-ħares. Naf waħda mara biss li qalet li kienet trat il-ħares, ċetta ta' Santu. Hija kienet qalet lill-ommi li fid-dar fejn kienet toqgħod qabel kienet ratu liebes ta' raġel biċ-ċinetta iħares liha minn fuq it-tastiera tas-sodda. ċetta kienet mara serja u twajba u għalhekk m'għandi l-ebda raġuni għaliex ma nemminix. Darba wkoll del l-ispirtu ta' bniedem mejjed, l-ispirtu ta' Dunkarm. Fi żmienu Dunkarm kien jgħix f'dar minn l-aħjar fir-raħal b'daqsxejn ta' ġardina magħha. Mitbla testment u l-werrieta ridu jbjaw l-istess dar u kienu qed jistennew xi xerrej li joffri prezz tajjeb. ċertu Giuseppi kien joqgħod fiha u xtaq kieku jixtriha, imma l-flus li kellu ma kinux biżżejjed biex ilaħqu mal-prezz li kienu jippretendu l-werrieta. Dak iż-żmien ma kienitx għada saret il-liġi tal-kera, u għalhekk ix-xerrej kien jista' jitfa' lil Giuseppi u l-familja tiegħu il-barra kull x'kien irid. Meta ma ħarsitux il-liġi, Giusepp ħaseb biex iħares lilu nnifsu. Kienet lejla sabiħa tal-qamar fis-sajf. Lejla aktar sħuna minn dawk tar-riħ isfel. U kulħadd intefa' fit-triq ħdejn il-bieb għax ġewwa ma kontx tista' toqgħod bil-omma. Daqqa waħda, kif kulħadd kien kwiet fit-triq, Giusepp ħareġ jiġri u jgħajjat qisu barra minn sensieħ. Rajt lil Dunkarm! Rajt lil Dunkarm! In-nies twerwret u nġabret madwar Giusepp biex jikwetawh. Ma ridx jidħol jorqod id-dar. U dak il-lejl raqat fuq il-bankina. Il-fama ma narġrit marra ħalli Giusepp kien ra lil Dunkarm fid-dar tiegħu. Mhux talli ma ġew xerrejja biex jixtru d-dar, ma talli bil-kemm in-nies ma bdiex tibża tgħaddi meħdeha, speċjalment bil-lejl. Il-werrieta ma felħux jistennew iżjed u spiċċaw biex aċċettaw il-prezz ta' 60 lira li kien offra Giusepp. Bil-kemm ma qalulux grazzi wkoll talli tom daqshekk. Meta xtara d-dar Giusepp ma rax iżjed lil Dunkarm u lanqas ma ħareġ jgħajjat iżjed. Fl-aħħar ukoll in-nies ittendiet li Giusepp lanqas dik id-darba li ħareġ jgħajjat ma kien ra lil Dunkarm. U kien għamel hekk biex dan li kienet tiswa 600 lira xtrab 60. Bosta drabi xbiddilu siequ lil Giusepp meta konna nistaqsuh kif ra lil Dunkarm. Huwa kien jitbissem u jibqa' sieket. Lil min l-aktar jaffi sor u blango
bla man bati lil min l-aktar jafi sot u bl-angombru jafi ġod l-ewwel premju li rummina blatlaq li għanatina el-frubin ġo kaxxa żejra taf tippakki ġiblek lejra. Prosit tassew lil Martina Gallia hemmhekk illi kantat il-poeżija rummina. Se naslu issa għal poeżija oħra minn Anton Buttigieg, din id-darba il-ġebla tal-ġeneral. Għaddew eluf ta' snin minn mindu l-ġiganti ġew labu logħba ta' teqrit u ħerba f'naħiet id-dwejra. Tefgħu l-art u xmajjar ġo il-baħar. Għamlu tieqa fir-ras tal-ponta twila. Fandu mina ġo l-blat u daħlu minna il-mewġ minn San Dimitri f'qala ċkejkna imdawra bl-art. U li firdu minn mal-art għal dejjem. U jien sfajt blata u gżira l-aktar ċkejkna. Biftit faqqieħ u ftit gremxul sewdieni ngħix ħajja waħdi. Għaddew eluf ta' snin imma l-ħajja fija sew bħal lampir qadim ġewwa xi maqdes ma ntfiet qatt. Il-ħajja li kien fihom il-ftit faqqieħ fil-jum li l-ġiganti ħabtu fuq id-dwejra għada ġo fija. Xitla wara l-oħra f'sensiela twila li ma taqtaqat. Għaddew il-ħajja minita lit. Fuq il-ħuxlief kull sena ta' xtieli maħruqin tas-sajf mill-ħeġġa jitwildu xtieli ġodda u l-ħajja fihom tfaqqa kull sena. U mill-ġebla tal-ġeneral naddu issa għal ħajku u tanka għalhekk nistieden lil Rita Saliba u lil Marcel Zammit Marmara. Anton Buttigieg kiteb l-ewwel ħajku tiegħu fil-Parlament waqt sessjoni tal-Parlament fl-1965. Anka ħafna epigrammi li kitibhom fil-Parlament waqt li kunu qegħdin jiddiskutu. Fil-fatt l-epigrammi kien ħareġhom fi ktieb jisimhom ejjew nitqu ftit. Mbagħad kiteb iktar u ħareġ ieħor jisma' ejjew nitqu ftit ieħor. U l-ħajku l-istess hija forma poetika Ġappuniża magħmula minn 3 versi fejn għandha l-ewwel vers u t-tielet vers b'5 sillabi u t-tieni vers b'7. Jiġifieri hija forma konċiża ħafna fejn dak li għandu jgħid irid jgħidu kollu fi 17-il sillaba. Jiġifieri hemm rassa kbira u ekonomija ta' kliem. Der li rajt pensier itin mix-xitla kien il-farfett. Farfett sabiħ, maħdum bis-simetrija. Int, sonet talla. Ħattni ħdejn siġra tal-ward u qtajt li warda. Jien fimt. Int fimt. Blinka tal-fidda mal-ħajt, il-bebux kiteb il-hieroglifiċi. Fjuri u għasafar, is-sħab ta' tfal inħobb. Għaj dejjem tifel. Ix-xita nieżla fil-baħar. Ejt mulejja, għalfejn dal-ħela. Fil-qrib, żewġ knejjes. Bejniethom f'xejn ma jaqblu. Lanqas fl-arloġġi. Omna tal-paċi, ġej ġibtlek l-isbaħ warda, irrida tajba.
Sabiħa l-alqa. Imma kemmi kera l-ħodba fuq dar il-bidwi. X'ħin nara ġmielek tuffiha. Unduq lil bentek. Nader lil leva. It-tanka wkoll hija forma ta' poeżija Ġappuniża li tixbaħ lil haiku, magħmula minn 31 sillaba mqasma f'5 versi. L-ewwel u t-tielet ikun fihom 5 sillabi kull wieħed, u l-oħrajn ikun fihom 7 sillabi. L-ewwel tanka hija lil Wordsworth. Int bkejt, ja Wordsworth, x'ħin rajt x'għamel il-bniedem li l-bniedem sieħbu? Jien nibki x'kellu l-ħila li jagħmel lin-natura. Weraq tal-imħabba. It-sok ta' qalbi, il-weraq tal-imħabba kull darba jarmi. Iżda d-destin tal-ħajja iqaċċat kull nebbieta. L-om. Tarbija riqda f'ħoġora. Għajnejn omma il-bejt iħarsu fi żmien u tgħid x'għad jiġri min jaf minn din il-ħlejqa. It-bissima. Bħalek mulejja. Jien ma nistax inħammar il-wiċċ tas-sema. Imma nista' bit-bissima. Il-wiċċ tal-fqir inferraħ. Il-qalb it-twajba. Il-qalb it-twajba fjuri tagħmel bħal xitla, fjuri ta' mħabba. U kull min jersaq lejha taqtalu u tagħtih fjura. Il-bewsa. Jawiet tal-ilma. Mil-botin ġejt nadif biex nixrob minnek. Malli lejk resaq fommi, indbistni bewsa ħelwa. Il-firma. Il-ħolqien tiegħek kapolavur mulejja. Sew bħal pittur ismek ħażejt, mhux taħtu, iżda fil-qalb tal-bniedem. Jiena kanarin. Jiena kanarin, mulej, fil-gaġġa tiegħek. Tħobbni u titmani. Meta mmut jisobbik u ġġib ieħor minn floki. ħabib kuna li qabel Alla sawwar lid-dinja bil-ġmil tagħha. Ħolhom ħolma telli u tawidin oljiet u xmajjar. Kif jagħmel kull artist qabel ma jsawwar. Meta tmur timxi fil-kampanja u tirfes fuq il-ħdura ftakar sewwa illi qed timxi ġewwa l-ħolma tal-ma.
fil-ħolma ta' Chopin. U d-dinja tiegħu. Rosita, sewa l-darbohra lil Dorin Gallia u l-Maestro Dominic Gallia u issa ħanaslu għall-iffirmar tal-ftehim li appuntu għal-fejn qegħdin hawnhekk il-lejla prinċipalment. Mela nistieden lil Sur Joe Borch, il-Segretarju tal-Akkademja tal-Malti, lil Sinjura Cheryl Falzon li hija CEO tal-Librerija Nazzjonali, nistieden lil Karm Briffa min-naħa tal-Presidenza ħalli bekk isir l-iffirmar ta' dan il-kontratt. Wara l-iffirmar ta' dan il-kuntratt, nistieden issa l-eċċellenza tagħha biex tagħmel id-diskors tagħha. Grazzi Matilde. Biex tinsellem lilkom il-koll, eżis bib tiegħi ma' mod speċjali mbagħad lill-familjari ta' Dr. Anton Buttigieg hawnhekk ma' daqqa tajnek mhux biss solidu qed nara imma qed nara n-nepputijiet u l-pro-nepputijiet u x'qed ngħidulhom bil-Malti. Għaw il-sattilet ġenerazzjoni, u allura naf li Antonella u l-familja tagħha bit-tifla tagħha ġew sansitra minn barra minn pajjiżna propju biex ikunu magħna għal din il-ġurnata mill-isbaħ. U rrid nistqar magħkom. Jekk meta niġi biex intemm il-terminu tiegħi ta' President u nħares lura, żgur li waħda minn da mill-ġranet eżis ma' qalbi ħajkunu propju llum. Għaliex mhux biss illum il-residenza tal-Istat għandha librerija deċenti mill-isbaħ eleganti, mhux biss se tkun librerija li fiha ħatilqa x-xogħlijiet tal-kittieba bravi Maltin u naturalment il-pubblikaturi tagħhom li għandna ħafna pubblikaturi qabli llum, imma wkoll se tkun imsemmija għal propju dan ir-raġel li ftit jafuh il-ġenerazzjonijiet ta' warajja, laqqas jien nistqar ma naf biżżejjed dwaru. Kelli x-xorti jien u minu tampari li nistudjaw xi poeżiji tiegħu, imma li taqrom int mod, imma li tismagħhom kif smajna llum, aktar u aktar tista' tapprezzhom. U allura nistgħu nifhmu kemm kien raġel bravu Dr. Anton Buttigieg. Mhux biss għax serva għal ħafna u ħafna snin lil pajjiżna fil-qasam politiku u wkoll bħala President, imma bravissimu bħala poeta. U jiena verament inħossni gburija li din il-librerija f'din residenza tal-Istat ħad tkun imsemmija propju għalih. Irbatna wkoll din il-ġurnata ma' ġurnata internazzjonali. Għada taħbat l-20 sena anniversarju minn meta il-UNESCO stabbiliet 23 ta' April bħala l-Ġurnata Internazzjonali tal-Ktieb u għamminnija propju wkoll apposta arbatnija ma' dan il-jum ħalli ntuha wkoll laqta internazzjonali. Għax Dr. Anton Buttigieg ma kienx magħruf u mhux magħruf bħala poeta f'pajjiżna biss, imma kellu qatt ta' kodba li ġew tradotti fil-lingwa Ingliża, fil-lingwa Taljana u saħansitra Ġappuniża. U allura naħseb li kien jixraq allura li norbtu din il-ċelebrazzjoni tagħna
tal-librerija fir-residenza tal-Istat propju wkoll mal-ġurnata internazzjonali tal-ktieb. Nistgħu ngħidu x'hekk Matilde li ftaħna qisu ċelebrazzjonijiet tal-Jum Internazzjonali tal-Ktieb ukoll għax jekk Alla jrid nhar it-tnejn inkunu qegħdin nilqgħu gruppi kbar ta' studenti ġewwa l-Palazzu San Anton biex iżuru l-librerija Anton Buttigieg u mbagħad il-Little Stars Library li għandna fil-Private Garden u kol ngħidulhom xi ftit informazzjoni dwar il-librerija l-oħra li ftaħna propju fl-Oncology Center Balzmet ir-Ruħ. Għaliex xi ħaġa li jiena nħossni gburija ħafna u rrid nagħti ħajr minn qalbi l-Matilde għax bis-saħħa tagħha li għamilna dal-passi il-qudiem ukoll il-fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà li fi 3 snin irnexxielna niftu propju 3 libreriji, inkluża il-librerija Anton Buttigieg. Dil-viżibilità lill-ktieb inħoss li hija importanti ħafna. Dil-viżibilità lill-kitba bil-lingwa tagħna hija importanti ħafna. Għaliex minkejja li rridu nisħu fuq il-bilingwiliżmu għaliex huwa importanti għal pajjiżna, imma huwa importanti li l-Malti ma jintesiex, li l-Malti jibqa' żgħiż, li l-lingwa materna tagħna tibqa' marbuta magħna. Din hija jekk hemm xhieda ta' identità unika, awtentika ta' min aħna bħala poplu, bħala nazzjon, hija propja l-lingwa Maltija. U allura biex xieraq li l-librerija fir-residenza tal-Istat ta' pajjiżna tkun iddedikata propju għal melitenzja tal-kittieba Maltin, ma wkoll tkun imsemmija għal dan il-kbir poeta Malti Dr. Anton Buttigieg. Irrid ngħidilkom kemm jien gburija li jien Maltija, li da pajjiżi ħaddan daqshekk nies kbar, daqshekk nies bravi, u kemm jiena gburija allura mbagħad mill-organizzazzjonijiet tagħna li qed jaħdmu biex il-Malti jibqa' ħaj, jibqa' msaħħaħ. U rrid nagħti grazzi minn qalbi lill-Akkademja tal-Malti li ħadet dan l-impenn fuqha flimkien mal-Librerija Nazzjonali li flimkien ħajkunu qegħdin jikkoperaw mal-Uffiċċju tal-President ħalli jkunu l-kustodji ta' din il-librerija. U hekk allura mbagħad inserraħ moħħi li din il-librerija ħadd tkompli tissaħħaħ u tkompli tikber ħalli tkun mezz biex tagħti viżibilità lil kull min iżur dan il-palazz ta' kemm importanti li aħna nożżu dak li hu tagħna. Dak li hu tagħna li biex jibqa' tagħna irridu naħdmu għalih, irridu nkomplu nożżuh. Grazzi minn qalbi l-Akkademja tal-Malti, grazzi minn qalbi lill-Librerija Pubblika, grazzi minn qalbi lilek Matilde li kont miegħi pass wara ieħor fuq dan ix-xogħol tal-librerija. Grazzi Karm u l-uffiċċju tagħna li naħdmu qatih biex nippruvaw inqiegħdu f'postu dan il-proġett kbir li għandna ta' restawr imma wkoll ta' żvilupp ta' state rooms ħalli residenza tal-Istat tkun kompluta. Grazzi minn qalb lil kull wieħed waħda minnkom li kontu magħna u li qegħdin magħna biex naqsmu din l-esperjenza li għalija ħatibqa' għażiża tul ħajti. Grazzi. Grazzi ħafna Eċċellenza anki tal-li kif tajt wassalt fit-tmiemhom ħafna mill-ħolm illi kellna aħna kemm bl-enerġija tiegħek li dawn il-ħolm li ħlomna anke mal-Akkademja tal-Malti waslu issa saru realtà. Nagħmel ftit ringrazzjamenti qabel nagħmlu l-inaugurazzjoni, ringrazzja lil Joe Borch, is-Segretarju tal-Akkademja tal-Malti li anke wkoll ipprepara il-programm tal-lejla u ħadem ħafna wkoll anke biex niġbru ħafna mill-kodba illi hemm fil-librerija illum għad irridu niġbru ħafna iżjed kodba imma naf illi hemm numru ta' awturi u anke wkoll pubblikaturi illi jixtiequ jagħtuna iżjed dana miż-żmien għal ieħor nistidnuhom hawnhekk biex jippreżentaw dawn il-kodba tagħhom. Grazzi lil kull min ta' semu il-lejla kemm lil Maestro Dominic Gallia, lil Dorin Gallia, lil Antonella wkoll illi kienet emozjonata ħafna u għada emozjonata tisma da kollu is-sabiħ ta' nannu u xek. Issa ħan inauguraw il-librerija
ħajkun hemm preżentazzjoni ta' kodba wkoll fil-librerija minn għandu xi kodba jiġifieri xi ppreżenta jista' jagħmelhom hemm, imma għandna xi kodba ta' Anton Buttigieg li se jippreżenta Dr. John Buttigieg lill-eċċellenza tagħha. Wara l-inaugurazzjoni u l-preżentazzjoni tal-kodba nistednukom imbagħad għal riċeviment. Grazzi ħafna.